L-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin iddikjarat li qed tappoġġja l-koalizzjoni ta' organizzazzjonijiet mhux governattivi li qed jipproponu żieda fil-paga minima. Fi stqarrija l-MDA qalet ukoll li wasal iż-żmien biex ikun aġġornat il-mekkaniżmu li jaħdem bih il-kola li hija żieda finanzjarji li tingħata skont l-għoli tal-ħajja. Għall-MDA wasal il-ħin opportun għal din iż-żieda għaliex il-pajjiż għaddej minn mumenti ekonomiċi b'saħħithom ħafna. B'hekk is-sok tad-dibattitu f'pajjiżna dwar il-paga minima bl-MDA tkun l-ewwel organizzazzjoni minn fost dawk li ħadmu li għamlet dikjarazzjoni ċara favur żieda. Dan għax il-Kamra tal-Kummerċ, l-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem u l-GRTU iddikjaraw ruhom favur kawtela. Sostnew li fil-waqt li jemnu li l-pajjiż għandu japplika aktar miżuri diretti biex inaqqas il-faqar, fl-istess ħin għandu jissalvagwardja l-kompetittività u tkabbir ekonomiku fit-tul. Fis-stqarrija l-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem qalet li l-partiti politiċi għandhom jikkonsultaw mal-imsieħba soċjali qabel jieħdu azzjoni dwar iż-żieda fil-paga minima. Id-dibattitu ħażvolta ġdida wara l-Prim Ministru Joseph Muscat iddikjara li hu wkoll jemmen li wasal iż-żmien għal żieda fil-paga minima. Però stqar li dan għandu jsir wara diskussjoni bejn l-imsieħba soċjali kollha bid-Deputat Prim Ministru Louis Grech se jkun qed imexxi dawn id-diskussjonijiet. Din id-dikjarazzjoni waslet biex il-kap tal-Oppożizzjoni bidel il-pożizzjoni tiegħu għax fil-waqt li l-ewwel qal li ma jaqbilx ma' żieda diretta fil-paga minima wara li l-Prim Ministru ħabbar dan qal li jaqbel.